Mijiet ta' persuni li spiċċaw mix-xogħol f'Malta spiċċaw maqbuda fit-terminal taċ-Ċirkewwa għal sigħat twal mingħajr ebda ħjiel meta se jirritornaw f'darhom f'Għawdex. Dan kif il-vapuri tal-Għexieren Channel damu għal diversi sigħat bis-servizz tagħhom sospiż minħabba l-mewġ qawwi bejn iż-żewġ gżejjer. Fost dak milquta diversi għalliema u edukaturi li jaħdmu fl-iskejjel f'Malta. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegaw kif fit-terminal kien hemm sitwazzjoni ta' diversi persuni b'ta' fuqhom senduqhom bil-familji u tfal jistennewhom id-dar. Inħolqot ukoll sitwazzjoni fejn il-kmamar tal-banju ma kinux aċċessibbli għax der li t-toilet saħansitra faru u għalhekk ingħalqu uħud minnhom. Dan apparti li diversi spiċċaw bla ċarġ fil-mowbile u allura kellhom diffikultà biex jikkuntattjaw lil eżiż tagħhom. F'post fuq Facebook id-Deputat Nazzjonalista Chris Said appella biex l-erba' tingħata ġurnata off mix-xogħol lil dawk l-għawċin li matul il-ġurnata ta' tlieta inqabdu Malta. Huwa saħaq li dawk kollha inqabdu Malta żgur li affaċċjaw diversi problemi fosthom nuqqas ta' ħwejjeġ u oġġetti oħra neċessarji. Matul il-ġurnata wkoll kienu diversi tfal li ritornaw mill-iskola u ma sabux lil ommhom jew missierhom għax inqabdu Malta u ma ġewx lura mix-xogħol.